Il-Bord tal-Monitoraġġ tas-Sanzjonijiet ma rċieva l-ebda talba għall-awtorizzazzjoni biex il-kumpanija ta' James Fenech Sovereign Charters tibgħat żewġ dgħajjes fil-Libja. Dan l-iżvilupp ħareġ mill-awli tal-qorti tlieta filgħodu meta komplet tinstema' xhieda fil-każ tan-negozjant James Fenech hekk kif hu flimkien ma' 4 ħaddiem oħra tiegħu qed jiġu akkużati bi ksur ta' sanzjonijiet restrittivi li hemm fuq il-Libja. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, iċ-Chairman tal-Bord Neville Akulina xehed li qatt ma saret talba għall-awtorizzazzjoni ta' din l-operazzjoni mill-kumpanija ta' James Fenech. Fil-qorti instemmet ukoll ix-xhieda tal-Ispettur Omar Zammit li qed imexxi l-investigazzjoni. L-Ispettur Zammit spjega kif kien fl-ewwel ta' Lulju tal-2019 li dgħajsa bl-isem ta' Mantawan daħlet fil-port b'madwar 20 persuna li ħarbu minn Libja. Fix-xhieda estensiva tiegħu spjega li l-20 ħaddiem li daħlu Malta kienu Ingliżi, Amerikani, mill-Afrika t'isfel u Awstraljani. Dawn kienu impjegati mal-kumpanija Opus Capital Asset Limited f'Dubaj. L-Ispettur Zammit qal ukoll li waqt l-interrogazzjoni mill-Pulizija li ħaddiema qalu li ħarbu minn Libja għal Malta għaliex kien hemm preżenza qawwija ta' militari f'Bengazi bir-riżultat li bdew jibżgħu. Bekk talbu lill-kumpanija Opus Capital sabiex jibatulhom id-dgħajjes li nkrew mill-kumpanija ta' James Fenech Sovereign Charters. Mill-investigazzjonijiet li saru fuq konferma ta' James Fenech innifsu fi stqarrija mal-Pulizija, Opus Capital u Sovereign Charters iffirmaw kuntratt tal-kirja ta' żewġ dgħajjes irreġistrati f'Malta bħala dgħajjes għad-divertiment. Il-ħlas għal dawn id-dgħajjes kien jammonta għal €480,000. Wara kien sar pagament ieħor ta' madwar €450,000 li huma spejjeż ta' dgħajsa li ma kienx ġiet lura e kif waqt il-vjaġġ lejn Malta sofriet xi ħsarat u ġiet abbandunata. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Zammit qal li James Fenech ikkonferma wkoll li qabbad il-kumpanija ta' avukati bl-isem ta' Mamo TCV biex jagħmlu kollox kif suppost u pretenda li din l-istess kumpanija tinfurmah b'dak kollu neċessarju. Qal ukoll li kienet din il-kumpanija stess, Mamo TCV, li lestiet il-kuntratt ta' dan in-negozju partikolari. Zammit qal l-investigazzjonijiet fuq dan il-każ għadhom għaddejjin mill-Pulizija. Il-prosekuzzjoni hija mmexxija mill-Ispettur Omar Zammit u Superintendent George Cremona. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.